Merħba lura mill-ġdid tal-programm Etimoloġija. Dan huwa s-7 episodju ta' dan il-programm li matulu qed nirrakkontaw l-istorja u l-ġrajja wara l-kelma, idjomi u espressjonijiet li nużaw ta' kuljum fil-ħajja tagħna. L-ewwel kelma li se nintaqgħu magħha llum nużawha spiss u biex insibu l-etimoloġija tagħha ma hemmx għalfejn immorru ħafna lura fi żmien. Fil-fatt, se mmorru biss għal żmien l-Ingliżi. Għall-idjomi li se naraw warajha se jkollna nerġgħu nirreferu għall-element semitiku tal-lingwa tagħna. Tlaqna flimkien f'dan il-vjaġġ fl-istorja li se jwassalna għall-etimoloġija. Il-Maltin iħobbu l-ħajja, inħobbu niddevertu u nħobbu niltaqgħu flimkien, kemm jekk mal-familja u kemm jekk mal-ħbieb. Bla dubju ta' xejn, l-ikel u x-xorb huma parti integrali u kważi essenzjali mid-divertiment tagħna. Jekk se noħorġu kemm jekk mal-familja jew inkella mal-ħbieb, żgur li se niklu jew inkella se nixorbu, jew aħjar kif ngħidu aħna żgħażagħ se nieħdu drink. Illum se nitkellmu dwar dan. Se nirrakkontaw il-ġrajja wara kelma li l-isnuha ta' spiss u li tinżlilna għasel ukoll. Għal-Maltin ma hemmx sajf jew xitwa, grok qatt ma ngħidulu le, b'mod partikolari jekk se niċċelebraw xi okkażjoni partikolari. Biex nesploraw l-etimoloġija tal-kelma grok ma hemmx għaliex immorru lura ħafna fis-snin, mhijiex xi kelma li ġejja minn żmien l-Arab kif rajna fi programmi li għaddew. Al-kuntrarju, il-kelma grok naħlet f'Malta fi żmien l-Ingliżi meta t-taħlid bejn il-Maltin u l-Baħrin kien komuni ħafna. Fil-fatt, l-aspett soċjali kien strumentali biex din il-kelma bdejna nużawha wkoll aħna l-Maltin u llum saret parti integrali mill-vokabularju tagħna, tant li fost affarijiet oħra speċifikajna t-tifsira tagħha. Imma minn fejn ġejja din il-kelma? Sempliċi, mill-laqam ta' ammiral. Fil-fatt, il-kelma bdiet tinstema f'nofs is-seklu 18. Il-laqam tal-ammiral Vernon kien Old Grog, għax kien jilbes mantar ta' drab poħxon li bl-Ingliż jissejjaħ Grogram Cloak. Fil-fatt, grogram tfisser materjal aħrax magħmul ħafna dravi, mis-suf u msaħħaħ bil-gomma. Imma l-grok x'għandu x'jaqsam? F'xi okkażjoni partikolari, dal-ammiral kien jagħti r-rum lill-Baħrin, imma kien iżidlu l-ilma biex jibqgħu f'sikkithom. Din ix-xarba ħadet isimha mill-laqam tiegħu. X'aktarx li din daħlet f'Malta fi żmien l-Ingliżi meta l-Maltin u l-Baħrin kienu jitħaltu. Meta waslet Malta kienet tfisser xorb spiritus imħallal bl-ilma, mhux sempliċiment rum għax it-tifsira żviluppat. Il-Maltin speċifikaw it-tifsira. Apparti xarba alkoħolika imħalta bl-ilma, żidu wkoll l-idea ta' ċokon fil-qies, jiġifieri boqqa xorb spiritus. Iżda dwar il-ġrajja wara din il-kelma se jirikkontalna aktar u aħjar il-professur Charles Briffa. Grok tirreferi għal l-ammiral Vernon, sawa, illi dana kien lill-Baħrin, sawa, kienet jom ir-rum. Però ma kienx jtihulhom nit biex jibqgħu daqsxejn f'sikkithom, sawa. Allura kien aħna bil-Malti ngħidu jagħmlu bl-ilma, iżidlu daqsxejn l-ilma. Sawa, u minħabba li kien jilbes il-bies oħxon tal-Baħrin, sawa biex iżommu sħan, il-kelma grog, fil-fatt grogram hekk tfisser u xi ħaġa li għandha ħwejjeġ ħoxnin, sawa, għalaw jelu hekk grog. Mbagħad eventwalment il-Baħrin baqgħu jirreferu għal grog meta jkollhom dik id-daqsxejn rum sewa fuq il-baħar. Meta mbagħad il-Maltin dħaltu mal-Baħrin Ingliżi, ħadu l-kelma. Il-kelma baqgħet tfisser xi ħaġa spirituża,
Niftehmu mhux rum biss, però mbagħad għax imbagħad infirxet fis-soċjetà Maltija u ġiet tirreferi ħafna drabi għal whisky jew brandy, okay? U l-Maltin żiedu mat-tifsira għaliex għax il-grokk huwa ftit tieħdu f'boqqa waħda u tieħdu. Niftehmu tantu hekk illi għandna it-tazzi tal-grokk li huma żgħar. Ara daqsxejn ġifieri kif ġrat l-espressjoni. Ġifieri il-ġrajja tal-kelma hija interessanti fiha nfisha. Dina hija ħaġa li turi wkoll l-aspett soċjali. Għaliex? Għaliex iġifieri il-Maltin u l-Baħrin Ingliżi kienu kważi mitħla waħda aħna ngħidu sewwa għaliex tant kienu jitħaltu għax biex jaslu biex jaqsmu l-grokkijiet, ara, anka daħħalna l-plural aħna l-grokkijiet, ftemna, sinjal li kienu jitħaltu ma' xulxin sew. U hekk allura għandek l-aspett soċjali. Minn żmien l-Ingliżi se nerġgħu immorru lura għall-element semitiku, jiġifieri l-element qarbi fil-lingwa tagħna. Anke jekk sa ċertu punt, xorta waħda se nibqgħu nitkellmu dwar ix-xorb. Se nkunu qed inħarsu lejn l-iżvilupp ta' tifsir ta' żewġ idjomi li huma sinonimi u li wkoll nużaw ta' spiss. Min jaf kemm il-darba, forsi ma tantx ikollna grazzja ma' xi ħadd jew inkella xi ħadd, kif jgħid il-Malti, ikun qabżilna ċ-ċinga u ngħidu lil dak ma naħmlux jew lil dik ma naħmilix. Simili għalija minn floka ġili ngħidu lil dak ma nġerħux. Imma aktar milli t-tifsira, minn fejn ġejjin dawn iż-żewġ idjomi? Għal darb'oħra se nkunu qed nerġgħu naraw kemm il-lingwa hija ħajja u kemm tiżviluppa anke frott l-osservazzjoni. Interessanti kif il-Maltin ta' dari, minkejja l-iskola ma kellhomx, fl-intelligenza tagħhom żviluppaw dawn l-idjomi. Nibdew bl-ewwel espressjoni, ma naħmilx. Fl-Arbi, il-verb naħmel ifisser inġor. Jiġifieri meta qed ngħidu ma naħmilx, litteralment fl-Arbi qed ngħidu ma nġorx. Illum ma nużawx dan il-verb biex nirreferu għal ġar. Fl-imoddi, missierijietna x'aktarx li kienu jużaw dan il-verb fit-tifsira oriġinali tiegħu. Illum le, għax it-tifsira tiegħu ġiet speċjalizzata u metaforikament nużawha biex nirreferu għal xi ħadd li jdejjaqna. Forsi għalhekk li ġieli ngħidu wkoll ma nifilħux, anke hawn jibqa' jiddu is-sens tal-ġar. L-idjoma sinonima hija ma nġerraħx. L-erq ta' dan il-verb huwa ġ-r-għajn. Forsi jkun hawn min jitfixkel meta jiġi biex jiktibha minħabba li nisimgħu il-ħoss tal-ħ. Il-verb ġerraħ fl-Arbi huwa meta għandek xarba, pereżempju tazza ilma, u tniżżilha f'salt, f'nifs wieħed, f'boqqa waħda. Anke hawn it-tifsira ta' dan il-verb ħadet xi ftit jew wisq tifsira metaforika u nużawha wkoll għal xi ħadd li ma nkunux nifilħu. Fil-fatt, ġieli ngħidu wkoll ma nniżlux. Anke hawn tibqa' tidwi t-tifsira oriġinali tal-verb ġerraħ. X'aktarx li fl-imoddi dawn il-verbi kienu jintużaw fit-tifsir oriġinali tagħhom, imma ma' żmien ħadu tifsira metaforika. Il-verb ħamel jfisser huwa ġar. Illum nużaw ġar imma ċert fl-antik u ssiba fid-dizzjon ħamel jaħmel. Milien ma nġorrokx, ma naħmlekx, ma nistax inġorrok, ma nistax għal xi raġuni, ma dik li tfisser ma nistax ovvjament imbagħad aħna ġibniha metaforikament ma nistax nissapportik. L-oħra sinonima bħala ma nġerħux. Issa ġerraħ meta għandek tazza ilma u tant inbilaċ li iġġerraħa f'boqqa waħda, qed niżżilha f'nifs wieħed. Tiblaħħa f'nifs wieħed. L-istess, jien għal dak ma nistax nibilha u ma nistax fimt niddiġerih. Ġieli ngħiduha wkoll dak ma niddiġerihx. Ma jistax ma jgħaddilix.
Ma nniżlux, ma jinżillix, ma nniżlux, ma naħmlux, ma nġorrux. B'dik l-informazzjoni niġu fit-tmiem programm ieħor mis-sensiela Etimoloġija. Għal darb'oħra irrakkontajna l-ġrajja wara kliem u idjomi li nużaw biex hekk meta nużawhom mhux biss nifhmu x'qed ngħidu imma anke nibdew napprezzaw kemm sabiħa l-lingwa u l-iżvilupp tagħha. Il-ġimgħa d-dieħla se niltaqgħu ma' aktar kliem u aktar espressjonijiet li warajhom hemm kursitajiet interessanti x'nirrakkuntaw u jkomplu juru kemm il-lingwa tagħna hija sabiħa. Niltaqgħu bħallum ġimgħa. Saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqanqat is-simpatija